Il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu juża anke l-intervista tal-ħadd fuq One Radio biex jipprova jikkalma s-sitwazzjoni interna fil-Partit Laburista. Dan hekk kif għaddiet taqtija interna dwar min se jkun is-suċċessur tiegħu. Li tant ħraxet li l-kandidati ewlenin għaddejjin b'kompetizzjoni dwar min se jidher l-aktar fuq il-medja bi Chris Fern, Ian Borge u Konrad Mizzi li qed jorganizzaw ruxma ta' konferenzi tal-aħbarijiet. Il-Gazzetta Malta Today qed tirrapporta wkoll li fl-aħħar jiem saħansitra kienu msejħa laqa bil-Prim Ministru jordnalhom jikkalmaw. Wara din il-laqa, il-gruppi Getting Things Done u Konrad Effect tas-sostenituri ta' Ian Borge u Konrad Mizzi kienu ordnati jingħalqu wara kienu qed jintużaw biex imexxu l-kampanji tal-kandidati rispettivi. Fl-intervista tal-ħadd fil-fatt, Joseph Muscat kien sfurzat isemmi s-settur tas-saħħa, l-infrastruttura u t-turizmu mod ugwali biex ma jidirx li qed jappoġġja xi wieħed mill-kandidati. Sa dan it-tant, wara rapporti ta' kundanna mill-Manival ippubblikat aktar kmieni din il-ġimgħa u li wara li pajjiżna falla fil-ġrieda kontra ħasil tal-flus, Joseph Muscat ipprova jiskreditom. Kanna rapport tal-Manival, rapporti tal-Manival li dejjem kienu kritiċi ta' dan il-pajjiż. Infexxi attakka wkoll il-piloti war li bħalu għamel Konrad Mizzi hekk kif waħħal fihom fin-nuqqasijiet tal-Air Malta u tax wieħed jifhem li mhux kollha għandhom rida tajba u akkużhom li qed jaraw sal-ponta ta' mneħirhom. Nittama li ma jkunx hemm min iħares biss sal-ponta ta' mnieħru u jipperikola l-affarijiet li għamilna s'issa fl-Air Malta. Anki fuq il-liġi tal-kera li se tagħti dritt li l-awtoritajiet jaqbdu jitlu fil-proprjetà privata tan-nies, Muscat qal li ma jaqbilx mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi u l-Kamra tal-Kummerċ fuq ħafna mill-punti li resqu. Qedtilhom li ma naqbilx magħhom fuq ħafna mill-punti li qajmu. Fi ftit minuti, Muscat ikkontradixxu lilu nnifsu dwar din il-liġi. Il-gvern ħajaqbad u jidħol fid-djar tan-nies biex jiċċekkja mhu veru xejn. Imma ironikament, minflok attakka lill-Oppożizzjoni. Kemm din l-Oppożizzjoni hija jiddispjaċini m'għandix kelma oħra pin-nur. U waqt li ta' kuljum ikomplu jħorġu ritratti ta' nies joqdu barra, Joseph Muscat reġa' qal li biex tkompli tikber l-ekonomija bil-fors iridu aktar barranin. Għandna bżonn aktar ħaddiema iva bil-pressjoni li dan iġġib fuqha bid-diskussjoni dwar il-barranin. Sa waqt li kienet jitkellem stess, ġie ppubblikat set ieħor ta' ritratti li juru grupp sieħ ta' persuni qdiem mal-art fuq barra f'Taslima.